Missier ta' familja li kellu problema biex jikkontrolla r-rabja kien għoddu kisser dak kollu li rnexxielu jibni mal-familja tiegħu. Ma' One News, Charles, isem fittizju, jirrakkonta li r-rabja ta' ġo fih anke riżultat ta' pressjoni kbira tax-xogħol waslitu biex jintrikeb mill-vizzju tax-xorb. Bdaq taqbad tixrob u kelma żejda mill-malmara mbagħad kelli pressure tax-xogħol, kelli pressure kif qed ngħidlek il-mara qatt ma ħadmet. Bdejt nibni id-dar u bdejt insib ħafna isu sakemm bdejt naqta' qalbi li mhux se nasal ifhemla u isi l-mara kienet tgħinni ħafna kienet tgħid li tibżax nagħmlu ħaġa, imma jiena kont noqgħod mal-kunjata u kelli 700 sena biex nitlaq lem, qed tifhem għax id-dar tiegħek ifhemna. Qed tifhem. Din il-problema ta' rabja waslitu sabiex familtu kienet kisret tant li martu ma kienx fadlilha triq oħra ħlif dik li titlaq mid-dar. Tiegħi kienet tgħid li isma' ma tistax tibqa' tajjed mhux billi taħdem int biss, hawnhekk għandna tiġi bidna rispett, mhux jien qed naħdem, mhux jien qed intikom il-flus, mhux jien qed imbagħad, mhux jien qed nibgħathom skola it-tfal, kollox jien, imma allura kont jien biss li ngħid jien irid isir. Qed tifhem? U kienet iddejqet anki għajjat u storbju u kienet tgħidli għad tiġi ta' u ma ssibniex hawn. U ġieli għalfajt idejja fuqha wkoll jiġifieri u kienet taqbad tikwi u t-tifel ġieli rani nsawwata meta kien żgħir u spiċċa ħażina jiġifieri għax kulħadd jgħidlu kemm hu orrajt missierek dak veru jaħdem għall-familja u kien jgħidilhom. Iżda l-unika tama u ħajt ta' kienet l-Aġenzija Appoġġ. Tirranġa, inti tirranġa tibżax, ibqa' prova pattila l-mara u terġa' tiġbed lejk tal-ħażin li għamilt, trid pattija għalih. Isek waqqa d-dar u terġa' tibnija, tifhem? U kont impattila l-mara, anki tgħidli kelma ma tgħidli issa trid tirranġa, issa tgħidli warid aħfilli u tara kif nerġa' niġi sewwa. U bqajt niġi hawnhekk ifhemla u minn hawnhekk aħna nkunu xi 7-8 għad-9 li konna iżjed. U minna stess nitalmu minn xulxin, qed tifhem. Illum is-sitwazzjoni kemm tiegħu u kemm ta' familtu hija ferm differenti hekk kif illum il-familja hi waħda magħquda iżjed minn qatt qabel. Taqgħu l-tfal jiġu d-dar, it-tifel qiegħed miegħi, reġa' ġie miegħi x'kien telaq għax ma litx jara iżjed affarijiet għaddi d-dar, qiegħed magħna jiġi għadu ġuvni, qed tifhem, u t-tifla hekk tgħidli qabel laqas kienet taf dan it-tfal kważi għax tgħidlek jixrob u jaħbad u hekk, illum pat mulli għalihom tmur li ġibhom li tmur tifhem. Jiġifieri l-familja żgur għatta bħala rispett terġajt irbaħtu żgur minn kulħadd jiġifieri. Qed tifhem imma naħseb li kieku jew separat qiegħed, qed tifhem tfal narhom meta jridu huma. Madankollu, minkejja li Charles ħareġ minn din il-problema, xorta waħda għadu jattendi s-sessjonijiet tal-Aġenzija Appoġġ biex jgħin għexieren oħra li jbagħtu biex jikkontrollaw ir-rabja tagħhom. It-tifel jgħallimni kelma pa' one life live it. Rajt għax x'qed tuħu miegħek ibni. Kalli l-inkwiet, it-tfal jgħidu miet da kien isawwatna tant. Titteġa' tirbaħ ir-rispett tagħhom, qed tifhem?